Innamrat jaj l-opra bdiet, konsekwenza tal-namrat jaj mal-muzika. Innamrat jaj mal-muzika bdiet tramite l-familja tijaj, forse mkonx naħseb hekk, imma kif żviluppaw l-affarijiet anke spiċċajt fil-qasam operistiku u ħdimt ħafna forsi l-lum u l-iktar settu li ħdimt b'mod sostanzjali fih. Il-numru ta' opri dirġejt ma niftakarx kemm kienu numru sostanzjali, niftakar l-ewwel opra li dirġejt kien concert version ta' opera ta' Zward li kienet production tal-School of Music Malta u jien kont naħdem School of Music u talbu li d-dirġija kienet il-Manuel Theater Concert Version. Imbagħad l-ewwel full-scale opera kienet Trovatore fl-Aurora, production tal-Aurora fil-94, minn dikinhar pratikament bqajna isir kull sena u tiġi kull sena dal-aħħar ftit snin. Imbagħad żiet production oħra fih dan Gaulitana Festival of Music u allura naħdem relativament għal Malta u għawtiex sostanzjali f'da' settu. L-opra effettivament bħal kull attività oħra mużikali li hija ta' ċertu sostanza u trid preparazzjoni twila, tibdilek xi ftit mhux ħażin l-andament tal-ħajja tiegħek. Jien lucky li l-familja tiegħi involuta ħafna fis-settur u allura ikolli support qawwi bosta drabi kunu voluti u ma wkoll u allura dorri daw l-affarijiet li l-familja trid taġġastja skont l-esiġenzi tal-moment. L-isfidi fuq prafawdiex huma essenzjalment nistgħu nġbrum fit-tnejn. Il-fatt li għandek set ta' artisti fully professional, top professionals, top international level. Li daw qegħdin fuq l-istess stage ma' nies volontiera u amateurs. Dik hija challenge kbira kif ħataqadhom. U il-fatt li inti taġġusta il-mod kif inti taġixxi ma' tip jew ma' ieħor. Però bi pjaċir ngħid li din hija xi ħaġa li l-opra f'għawdex sija dik li involut fija jien sija kull tip, kull produzzjoni ta' opra, illi tija il-fascino tagħha u li tagħmilha dik li.